L-imħabba u rispett li kien ikkawnti Karl Guder kienet evidenti bil-preżenza ta' mijiet ta' persuni li ħonqu l-Knisja Parrokjali ta' San Ġiljan u li laqgħuh b'ċabċib u bexieren ta' buketti ta' fjuri. Ċelebrazzjoni li matula Karl Guder ġiżel skritt minn Father Claude Portelli bħala persuna omli li dejjem poġġa l-ewwel dawk ta' madwaru u li dejjem prova jagħmel ħiltu għall-għaqda anke wara t-telfa tiegħu fejn naqgħet nazzjon. Persuna li ħaddan il-prinċipji jagħmel kuraġġ wen il-valur tal-biberija li ma jaqtaqat u bla ebda distinzjoni. Karl jaraf iħaddan il-prinċipji demokratiċi, kien dejjem jagħmel il-kuraġġ lill-oħrajn. Dejjem lest li jgħin. U sens ta' biberija li kien valur għoli ħafna. Life goes on, kien iħobb jgħid Karl. Father Claude Portelli insisti li għalkemm iebsa, wieħed għandu jħaddan din il-frażi f'qalbu ma' kull jum li għandi japplika ma' kull persuna li wieħed jiltaqa' magħha. L-istess kif kien jagħmel Karl. Karl kien iħobb jgħid life goes on. Ekku b'tama fil-mulej ħan ippruvaw aħna wkoll Aziz Karl. Biex inkomplu din il-mixja. Però jibsa kapu, edi. Jibsa. Jitolbu l-mulej biex jakkumpanjana f'din il-mixja. Din l-sfida li għanna qudimna li hija l-ħajja. Bitluħ u blinżul kollu tagħha. Preżenti għal din iċ-ċelebrazzjoni kien hemm il-President Malta Miriam Spiteri de Bono, il-Kap tal-Parti Nazzjonista Bernard Greco Martu Anne Marie, il-Viċi Kap tal-Parti Nazzjonista Alex Perici Kalaxxone, il-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino. Preżenti wkoll il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metzola, il-Prim Ministru Roberta Bela u l-Speaker tal-Parlament Anġu Farrugia, Raba, Bib u kollegi fost personalitajiet minn kull sfera tas-soċjetà u anke rappreżentanti ta' korpi kostitwiti.